Dan huwa Tony Mikallef li qed isellem l-issemmija ta' dana l-istazzjon grazzi tal-li oġobkom tażlu dawna il-frekwenzi. Matul dawna il-ġimgħat aħna ser nkunu hawnhekk biex għal dawna 30 minuta inwaslulkom informazzjoni u nsemmawlkom diski minn wieħed mill-aktar festivals stabiliti fil-Gżejjer Maltin. Il-festival organizzat mill-YTC sa mill-1973 il-Festival L-Anja tal-Poplu u hekk jismu dan il-programm mill-Anja tal-Poplu. Nixtieq mill-ewwel nirringrazzja apparti id-dirigenti tal-istazzjon, nirringrazzja mill-qalb lil Dum Morris Mifsud, kif ukoll anka lil Charles Schembri u anka lil Noel D'Amato u nirringrazzja mill-qalb ukoll anka lill-membri l-oħra tal-kumitat kollha kemm huma għaliex bl-għajnuna tagħhom għandi issa l-kollezzjoni kollha ta' dana il-Festival L-Anja tal-Poplu, ħajr speċjali lil-Josephine Beyer Grek li verament ħarġet barra minn triqta biex inkunu nistgħu inwaslulkom għanijiet diversi, għanijiet li huma maġuna ma' dana il-Festival L-Anja tal-Poplu. Kif ġattilkom, dan huwa festival li jaf il-bidu umli tiegħu sa l-1973. Illum din is-sena kenna is-37 edizzjoni għalkemm beda fl-1973 kien hemm xi snin li il-festival ma ġiex organizzat. Festival li għandu l-iskop għal bosta ħidma u anke kooperazzjoni bejn il-membri tal-YTC. Aħna aktar fl-edizzjonijiet li ġejjin ta' dan għall-programm mill-Anja tal-Poplu nkunu nistgħu anke inwaslulkom tarif u nittamaw anke xi intervisti minn dawk li waslu għal dan għal-festival għal-livell li huwa llum. Festival li dejjem segwejt minn qalbi jiena għaliex għandu element fih li imiss il-qalb tal-poplu Malti, għandu element li huwa maġun mal-identità nazzjonali tiegħu. Kelli opportunità l-aktar minn darba nkun ġurat fih u anke kelli opportunità li nkun wieħed mill-preżentaturi ta' dana il-festival jekk m'iniex se jeżbal kienet is-sena 1998. Intant il-mużika hija l-element ewlieni f'dawna 30 minuta. Kelli introduzzjoni kemm xejn itwal mis-soltu, imma dana kien l-ewwel programm għalhekk ħassejt li kelli nwaslilkom dik l-informazzjoni. U ser immorru għas-sena 1992 il-grupp li kien sejjaħ lilu innifsu La Forza del Destino. Il-kompożizzjoni hija ta' Joe Frigieri u l-mużika ta' Dominic Gallia. Tibsa li tfatti bl-influenza u li tnebbi nsidu xi ftit ta' konkurrenza, allura meta tisma' li waslet iċ-Ċiniża tinqabel kienet ġewwa mal-Peter Ross fil-friża. Starban kif rettiqa, bir-riħli lebaħ barra, mis-soffit tal-ċina, fuq rasa waqgħet ġarra, daqsxejn ta' biċċa ta' fall, imlija bl-inburjur, u dik kienet il-kawża li waslet sa' tebut. Ma jimpurtax li jgħidu kemm kien qammil in-nies fil-għodu biskuttelli imfitta bil-kafè flaxija żewġ rutelli tal-qaqma naqra tem u f'nofsinhar mill-inqas is-sawsa qiżuru b'xi biċċa ħobż mixwija jekk jgħid ma jkunx bil-ġur. Darba u jmexmex id-dejf tal-mudu llum, waħlitlu għad marqiqa fil-gozza tal-pulmun u ġralu bħal ġobanna il-barbet l-inburjur għax dik kienet il-kawża li waslet sa' tebut. Tal-uru 20,000 kien dejjem sebajnejn li
ma jieħux xaqata li tkidd il-qalb ta' xejn kien jimxi qisu ġbara marsus mal-ġem ta' triq ma tmurx karozza tajru sal-ponta u id-ambir kien jorqod taħt il-lampa biex jara xi jkun ġejn u jfittex qabel jorqod mad-dar għal darba tnejn. Dik id-dera li qam issu mixru u sar bħal-karti abjad jew daqs is-silġ ta' frar u baqa' sejjer lura sakemm inqrat l-aħbar li miet miskin tal-oru taħsrak bħal-ignorant bix-xokk li ħarek qalbu minħabba miljon tfal. Dawn l-istejjer kollha nitalmu l-kol flimkien li jekk ikollha ssibek issibek kull imkien. Allura tħabbix rasek, iżejjed bis-setmu, xi ħadd jinqara dejjem biex jaħdem id-debu. Sal-inqas ħabba tajja għax lemma tieħu xejn, flok taħdem għal ħadd ieħor, aħjar tħallilu d-dejn u jekk dil-kanzunetta għall-ewwel post immira minn fuq il-mewt inkunu dabbarna ħabs il-lira. Mela dik il-kanzunetta ħaditna lura għas-sena 1900 il-ħwa 92 kompożizzjoni bħala mużika ta' Dominic Gallia, l-kliem kienu ta' Joe Frigieri, dawk kienu La Forza del Destino. U aħna f'dana il-programm se nidbandlu ħafna tul is-snin. Morna u bdejna propju mis-sena 1992 u ħaniġu aktar viċin tagħna, anzi, ħaniġu għall-aħħar edizzjoni ta' dana il-festival, l-edizzjoni tas-sena 2013, il-festival li fih kien hemm ukoll bosta kantanti Maltin u Awċin. U għalkemm dina s-silta li sejjer insemmalkom hija silta li ma ħadet l-ebda premju imma waħda minn dawk is-siltiet li verament intlaqat tajjeb mill-udjenza li kien hemm preżenti fit-teatru tal-Università, teatru Ser Temmi Żammit li kien maħnuq bin-nies ta' min jgħid li kważi b'regola ġenerali il-Festival l-Anja tal-Poplu għal bosta edizzjonijiet, eċċezzjoni ta' ftit snin, dejjem kien jixxandar, kien jiġi preżentat aktar milli jixxandar f'teatru. Fil-bidu tiegħu kien isir b'udjenza aktar ristretta. Imma meta beda jsir fil-pubbliku għal bosta snin bħalma ġara anka din is-sena ta' qabel u anka ta' qabel kien qed isir fit-teatru. Għal ftit ta' żmien kienet ittieħdet deċiżjoni li l-festival isir fi studio televisiv. Imma naħseb li l-YTC irrealizzaw li kien żball għaliex il-Festival tal-Anja tal-Poplu jitlob li jkollok dik l-udjenza, dik in-naturalezza li jkun hemm ġewwa sala, ġewwa teatru, xi ħaġa li fi studio tat-televiżjoni għall-inqas fl-ambjent Malti hija nieqsa ħafna u ħafna. Mela, ħaniġu għall-edizzjoni ta' dina is-sena. Dan huwa grupp tassew ħelu, huwa grupp minn Għawdex. U il-grupp isejjaħ lilu innifsu Taverna. U s-silta li sejjer insemmalkom hija di bit-tof u ma tofx. Klim ta' Rita Paċ, mużika ta' George Bonello. Skola kemm mettuli biex nitkellem bil-puli, għalkemm kontu tajruni kont nitkellem kif irrid. Rixtu intom tal-istrambi ma fimtux l-interess, xi ma jibqa' f'din il-ħajja li kulħadd ikun l-istess. Jekk ma tafx int lilek xibek quddiem timxi ma tistax, tiegħi Malti daqskemm tiegħek u jekk ma jogħġbokx tismax.
jien nerġa' neqlib xilna sal-lejn iċ-ċirkewwa. Bit-taf kif jgħidu b'mawwiċ hekk nitħaddid jien id-dar hawn ġa ħwejġej li rrid nagħmel kulħadd kif jafu l-aħjar. Ma tafx aħna xorta niftehmu kemm l-Awġin u l-Maltin iħawruna da djalettej tagħna sbieħ u mimżewqin. Tagħna sbieħ u mimżewqin. Jew għax nofsni Awġi ma nafx, imma din għal-kanzunetta laqtitni ferm u nistqar magħkom ma nistax nifhem kif bir-rispett kollu għax nirrispettaw id-deċiżjoni tal-ġurija kanzunetta bħal di li hija tant sinonima, tant għandha karatteristiċi li huma karatteristiċi ta' festival tal-Anja tal-Poplu ma ħadet l-ebda post, ma ħadet l-ebda premju. Imma f'kull festival dawn l-affarijiet kienu jiġru, għadhom jiġru u jibqgħu jiġru. U dak u s-sabiħ ukoll is-sorpriżi ma jonqsux kemm jekk ikunu sorpriżi sbieħ u kemm jekk ikunu sorpriżi koroħ. Imma mbagħad niġu aħna x-xandara u diski bħal daw nuru il-femiet tagħna u anke ndoqquhom minkejja li kif għadna ma ħadet l-ebda premju mingħajr ma naqsu il-prestiġju ta' dawk li ħadu il-premjijiet. Tafux għaliex kien hemm ħafna u ħafna materjal tajjeb fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Anja tal-Poplu. Ħammorru issa għas-sena 1994 u għandna kanzunetta li l-kliem huma ta' Frederick Camilleri u fil-fatt il-mużika hija ta' Mario Fenech Caruana. Mario Fenech Caruana huwa wieħed minn dawk l-awturi u l-kompożituri li tant ta' sem mhux biss fil-festival l-Anja tal-Poplu imma anka festivals oħrajn li jiġu organizzati fil-Gżejjer Maltin. Mela, l-aħwa inkorvajja mill-sena 1994 nistħajlek mill-Anja tal-Poplu miegħi Tony Mikallef. Millones
l-aħwa inkorvajja mill-edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu tas-sena 1994. Il-kanzunetta kienet Nistħajlek. Il-kantanta Merga hija waħda mill-pionieri mhux biss tal-Festival Lanja tal-Poplu imma anka waħda mill-pionieri tal-attivitajiet li kienu jorganizzaw il-YTC. U anka qabel il-YTC il-kantanta Merga kienet kantanta li fis-snin 60 kienet fuq qudiemnet, kienet waħda mill-iktar kantanti popolari fix-xena mużikali Maltija. Merga niftakru tagħti is-sem tagħha għal bosta kompożizzjonijiet tal-mibki Johnny B. Cassar, ir-rabti Johnny B. Cassar li tant ħadem bris il-kanzunetta Maltija. U anka Merga kienet ukoll waħda minn dawk li taw semhom fir-recordings storiċi li ħarġu il-YTC f'dawk li huma anka long plays b'temi reliġjużi, niftakru fil-lum nsibuhom anka fuq CD, fil-recording ikun li tritint u anka fil-recording kartolina. Illum se nisimgħu il-kanzunetta mis-sena 2003. Kliem u mużika ta' Albert Friġġieri. Merga ser issemmanna il-kanzunetta Mhux għal-midalji u permezz ta' dina il-kanzunetta nkunu nistgħu nirrealizzaw kemm il-ġeneri differenti, kemm l-istili differenti f'dik li hija mużika u anka lirika huma tipiċi tal-Festival mill-Lanja tal-Poplu. Mela il-kantanta Merga Mhux għal-midalji. Għalik kull trija dritta, għalik kull ħsieb huwa ċar, għalik m'hemmx forsi jew kieku li modi għaddew mar, għalik il-ħajja bħal logħba li tirbaħ u titlef kull jum u tifraħ kull darba li tirbaħ jekk taqa' terġa' tqum u jien ma naf x'inhu s-sigriet li ġelek tgħix b'dal mod ġo dinja mħawda fost anġen int tibqa' wieqaf sod biex tgħin int lest tagħmel kollox u xejn ma tieħu bi kbir tbissima dejjem fuq fommok u terfa' mit-salib fħarstek li l-wien tal-qawsalla f'qalbek l-ebda suspett tola mal-mewġ ta' kull ziffa u tir isek farfett u jien ma naf x'inhu s-sigriet li ġelek tgħix b'dal mod ġo dinja mħawda fost anġen int tibqa' wieqaf sod għalik xejn mhu impossibbli għalik xejn ma jidher tqil il-ħolm mhux hemm biex toħolmu ma biex twettqu dak il-ħin l-ebda gazzetta ma tafek u ħadd ma jintervistak taħdem bl-għajda fil-moħbi midalji ħadd ma tak u jien ma naf x'inhu s-sigriet li ġelek tgħix b'dal mod ġo dinja mħawda fost anġen int tibqa' wieqaf sod kemm nixtieq naf x'inhu s-sigriet li ġelek tgħix b'dal mod ġo dinja mħawda fost anġen int tibqa' wieqaf sod. Kliem u mużika ta' Albert Friġġieri, il-kantanta Merga mis-sena 2003 Mhux għal-midalji. Jekk xi ħadd għandu l-impressjoni li fil-Festival mill-Lanja tal-Poplu dawk fostkom li qegħdin tisimgħu dan il-programm forsi minn tantx intom midħla
ta' dana il-festival. Jekk għandkom l-idea li f'dana il-festival ma jkunx hemm jieħdu sem żgħażagħ, għandkom żball kbir. Anzi fl-snin riċenti dana il-festival nistgħu ngħidu li ġi dominat minn element żagħżugħ u dana huwa fattur verament mill-isbaħ għaliex iż-żgħażagħ u l-adolescenti huma il-futur tal-poplu Malti u Awċi. Allura jekk hemm interess u hemm ħafna interess qawwi miż-żgħażagħ Maltin u Awċin fil-kanzunetta Maltija, għandna għalfejn inkunu ħinja li il-kanzunetta Maltija għandha ġejjini sabiħ. U personalment jiena qiegħed nara forma ta' interess ġdid, fenomenu ġdid, anka gruppi qegħdin jimbtu u jirrekordjaw għanijiet bil-Malti. Il-ħasra x'inhi li huma ftit l-istazzjonijiet radjofoniċi li jagħtu il-promozzjoni u anka li idoqqu diski Maltin u Awċin. Imma anka dal-istazzjon permezz ta' dana il-programm u permezz ta' programmi oħrajn qiegħed jagħti wkoll il-kontribut tiegħu. U qed ngħid dan għaliex għandi hawnhekk recording ta' tfajla żagħżugħa Kylie Coleiro. Kylie kienet ħadet sem fl-edizzjoni ta' żgħażagħ u adolescenti tal-Festival Lanja tal-Poplu fis-sena 2006. Fuq kliem ta' Deo Grek, mużika ta' Andrew Zammit, l-vuċi sabiħa ta' żagħżugħa Kylie Coleiro, is-silta jisimha Kliem ta' Kuraġġ. Il-kantanta żagħżugħa Kylie Coleiro se jkun ambaxxew dik id-diska għaliex eżis semmija l-ħin għad-dispożizzjoni tagħna f'dana l-ewwel programm mis-sensiela mill-Lanja tal-Poplu għadda dak l-imbierek tal-loġġ u t-temi differenti li referejt għalihom tkunu tistgħu tikkonfermaw dak li għad tanka mill-kanzunetta li għandi lesta għalikom issa
Klim ta' Ġewem Farrugia Filip Verla, l-aħħar kanzunetta li għanna likom, nixtieq nirringrazzjakom tal-li oġobkom issegwu dan għal-programm. Vena umoristika tipika ta' Herman Bonaci li se rikanta dil kanzunetta Tort tal-Alloġġ. Tawli mikallef iselmilkom u jixtieqilkom is-saħħa. Għal-ġimgħa d-dieħla Kalla Jrid, islim. Tlita ismi rieħ u kont nizlu 6 bla uġieħ. Imma l-lum spiċċat li l-molla et juġawn il-ġogi kolla u saqajja kolla sejl fil-papoċ torta dak l-alloċ dak il-misħud alloċ nara t-tifel xaru folta kolla ġel u fil-mera nara l-qara kważi mvel naħseb biss taqbad mir-roda ma nistax nilbes tal-moda kollox namel b'attenzjoni xejn bla doċ torta dak l-arloċ dak il-misħud alloċ illumet nejr għal-meta kon zaħir, għal-meta kon zaħir. Illumet nejr għal-meta kon zaħir, għal-meta kon zaħir. Għal-meta kon zaħir. Ara zazah jamlu l-arja ma tfajlit u niftakar f'kem kont namel ħmerijiet. Dan iż-żmien insibni sewwa fuq poltruna noqgħod ġewwa għax illum il-batterija nislet koċċ torta dak l-alloċ dak il-misħur alloċ illumet nejra l-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir illumet nejra l-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir Issaw li diġu għandi għal-parir x'inna milat tal-papa immur ħarir Mussen sofri lebda dannu għax tal-waqt jamlu ninnannu jinu xieħa nidu gost nixorbu skoċ torta dak l-alloċ dak il-maħbub alloċ jien m'għadniex nejra l-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir jien m'għadniex nejra għal-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir għal-meta kon zaħir